Matul dawn il-61 sena ta' storja li jiena waqfa l-Malta Photographic Society, din is-sena qed tiġi ċċelebrata 57 edizzjoni tal-kompetizzjoni u wirja nazzjonali tal-fotografija. 57 sena konsekuttivi. Għal darb'oħra is-Soċjetà Maltija tal-Fotografija qed torganizza l-wirja annwali tagħha u tħejji għal programm ġdid ta' konkorsi fl-arti tal-lenti. It-tim tagħna iltaqa' mal-President ta' din is-soċjetà sabiex jitgħallem aktar dwar il-wirja u attivitajiet oħra li se ttella fis-sena li ġejja. Għal din is-sena partikolari kellna numru sabiħ ta' parteċipanti illi kien ilaħħaq għal 74 parteċipant u b'kollox kien hemm qrib 700 ritratt illi ġew sottomessi għal din il-kompetizzjoni illi saret bejn il-15 u 16 ta' Ottubru. Dakinhar kellna 8 ġurija esperta li huma indipendenti m'għandhomx x'jaqsmu mal-kompetizzjoni, ma ħadux sem u għażlu dawk li huma r-rebbieħa u dawk li ħajkunu aċċettati biex jiġu esebiti f'dan il-palazz. Kellhom jiġġudikaw 4 kategoriji: monochrome prints, color prints, monochrome projected images u color projected images. Matul is-snin il-Malta Photographic Society dejjem ħadmet sabiex tagħti pjattaforma u vetrina lil fotografi lokali u permezz ta' din il-wirja is-soċjetà taħdem sabiex lil dak il-fotografu li ma jistax itella wirja għalih qed ittieħ l-ispazju li jkollu biċċa xogħol flimkien ma' fotografi oħrajn, wirja kollettiva ta' xogħlijiet artistiċi marbuta mal-fotografija. Tajjeb ngħid illi din hija opportunità l ħafna fil-fatt rajna wkoll entużjażmu minn żgħażagħ, parteċipazzjoni ta' nisa li kienu wkoll fost ir-rebbieħa u li għandhom ix-xogħlijiet tagħhom għall-ewwel darba esebita hawnhekk. U dak huwa ta' gost għalina għaliex tara l-apprezzament mill-artist li jiġi għajlek grazzi tal-li tajtni din l-opportunità li jkolli xogħol għall-inqas darba f'ħajti esebit f'waħda mis-swali prinċipali ġewwa l-belt kapitali tagħna. Għal-Malta Photographic Society hija importanti li norganizzaw dawn il-kompetizzjonijiet sabiex l-artist ikun qed jittestja lilu nnifsu f'liema livell wasal fil-qasam tal-fotografija. Għalkemm nagħtu importanza għall-kompetizzjonijiet u dawn nagħmluhom anke fuq livell ta' klabb, aħna nfittxu wkoll illi nagħlmu il-fotografija. Dak huwa waħda mill-prinċipji importanti sa meta twaqfet is-soċjetà illi nagħtu korsijiet u taħriġ lil min irid jitgħallem il-fotografija.